Il-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech iddefenda l-ittra li bat lit-Task Force Tazzjoni Finanzjarja l-FATF li fija indika li Malta għandha titpoġġa fuq il-lista griża. Bernard Grech għamel dan waqt konferenza tal-aħbarijiet tal-Partit Nazzjonalista meta ġie mistoqsi minn One News jekk iddispjaċihx li bat l-ittra lill-FATF. Il-punt huwa, Samuel, illi jiena ħassejt f'dak il-mument li kelli wkoll nibgħat messaġġ ċar. Grech ma ddejjaq xejn ikompli xejn il-kummenti tal-ġurnalisti indipendenti li kkummentaw dwar l-aġir tiegħu bl-ittra li bat ftit qabel l-eżitu tal-FATF. Huwa saħansitra qali din l-ittra u dak kollu li ntqal dwarha kien spin. Dak l-spin illi ta' il-Partit Laburista kien intiż biss biex jipprova kif dejjem għamel isib f'min se jwaħħal. Intant waqt li kienet jitkellem fuq is-suġġett tal-ispins, Bernard Grech spiċċa ħareġ bi spin u stess. Fil-fatt Bernard Grech ipprova jdawwar id-diskors tal-Prim Ministru Robert Abela waqt il-konferenza tal-aħbarijiet tal-4 filgħaxija. Bernard Grech għalhekk. Il-bieraħ stess fil-konferenza stampa illi tal-Prim Ministru u Clyde Caruana li propju anke huma semmew li qegħdin jaħdmu biex sa Ottubru nkunu nistgħu noħorġu minn din il-lista. Se jekk illum qed ibiddel il-verżjoni, allura jfisser illi diġà huwa mhux qed jemmen fir-retorika illi poġġew il-bieraħ stess. Madankollu dan ma kienx minnu hekk kif l-4 filgħaxija minn Kastilja il-Prim Ministru spjega b'mod ċar x'se jkun il-pass li jmiss. Pass li jmiss biex tkun tista' titreġġa lura d-deċiżjoni tal-lum. Ma xtaqx nirreferi wisq għal dak li qal il-kap tal-Oppożizzjoni li bħal li qal li f'Ottubru se jkun hemm plenarja mill-ġdid u tista' titreġġa lura d-deċiżjoni. Ejja nkunu onesti man-nies. Il-proċess jaħdem mod sempliċi. F'Ottubru minn issa s'Ottubru determinati li nimplementaw dak li hemm fl-action plan. Fuq livell tekniku rridu nimplementaw dak li hemm fil-pjan kollu jew kemm nifilħu minnu. Il-Prim Ministru Robert Abela spjegaw wkoll x'jista' jsir fi żmien li ġej mill-Gvern. F'Ottubru aħna nistgħu nitolbu illi jsir on-site dik li tissejjaħ on-site visit jiġri fejn l-esperti tekniċi tal-FATF jiġu f'pajjiżna u jaraw u jevalwaw ix-xogħol li jkun sar u mbagħad ikun jista' fi plenarja. Sussegwenti ikun hemm deċiżjoni mhux neċessarjament fil-plenarja neċessarjament ta' wara, ma plenarja sussegwenti ikun hemm reviżjoni tad-deċiżjoni.